ek jgħidilna. Alleluja, alleluja, ejja nfaħru lil-Mulej. Alleluja, alleluja, ejja nfaħru lil-Mulej. Morru għamlu id-disċipli, ek jgħidilna il-Mulej l-ġnus kollha għax jimmakom sal-aħħar ta' żmien li ġej. Alleluja, alleluja, ejja nfaħru lil-Mulej. Alleluja, alleluja, ejja nfaħru lil-Mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet li il-Marija selmila, it-tarbija qabżet fi ħdana u Eliżabetta bl-Ispirtu Santu infexxet fajta kbira u qalet: imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li hom sidi tiġi għandi, għaxara malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-fer fi ħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-Mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokol tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' driegħu xeħet il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minhu bil-ġuħ u lon jabgħathom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wieħed lil missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej. Biex kull meta is-sejħilhom jagħtu widen jersqu lejk, din hija it-talba tagħna, Mulej nitolbuk li tisma'na. Birek lill-anzjani u morda u lil dawk li jduru bihom. B'saħħa slim u sabar tihom nitolbuk Mulej ek tagħtihom. Din hija t-talba tagħna, nitolbuk Mulej tisma'na. Mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Kemm proġett titkellmu fuqek minn żmien qabel dawn ħabruk. Imbirek dak li ġej hawn fostna, Mulej magħhom infaħruk
Hossana floli ta' sema ħajkun imbirek minn ġej dan minn issa u għal dejjem imbirek fismek mulej. Dis ta' sow intu lej, inti lajn ta' kontusija, għaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti. Il-barka tal-ispirtu tijak biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raħibati għal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi raġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Kristu amen bejl-nwit ġif id-dinja biex jifdina reġa tajjar lejn ismewit kull il-sin jistqar bla biża Ġesu Kristu koppa timmil quddiemu ta' dnubietna il-fettej kull il-sin jistqar bla biża Ġesu Kristu l-mulej kull il-koppa timmil quddiemu dnubietna il-fettej. Beda dejjem mill-periklu
الزمني ليجددنا aħna u nagħtu l-ġieħ lill-lum qaddisa tagħna imtella fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, jerikkom Alla li jista' kollox, l-Missier, Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sabiex ruħna tkun nadifa, imsaħħa mill-ikel tijak. Grazzi mulej li bimħabtek inġejt tammar ġewa fina. Kun ma nakun fejn inkunu biex għajnuna fis-tatina. Sabiex ruħna tkun nadifa u nkunu għal dejjem miegħek. kemm inti żbejħa f'għajnejk naraw il-ferħ, fuq wiċċek tiddiddija li turi għena u serħ. Xi ġmien narawk merfuqa il-fuq fit-toroq tagħna. Kulħadd bil-kliem fuq fommu jitolbok tibqa' magħna. Diġà bidejk miftuħa biex tilqa' lil kulħadd, għalik m'hemmx dak jew ieħor ma tixħad qatt lil ħadd. Min jaf Madonna tiegħi x'in tisma' tkun għaddejja, kemm tisma' b'malt u b'niket li qatt ma smajt b'udnejja. Tinsiex matul il-lejla l-morda u l-imtaqlin li b'qalb mimlija niket iħarsu lejk kull ħin. Marija, Aziza Ommi, kif aħna tiegħek qrib, intbierek il-familja li l-għaxqa fik issib. Taħt ħarstek żomna dejjem tħallis lil min jifnija, għax fil-familja tagħna hemm int, o Marija. Tinsiex lil dawk mifruda lill-aħwa mill-ġirdin sabiex blajnuna tiegħek trassaqhom lejn xulxin. Marija mtella s-sema inbiss it-tama tagħna. Lilek aħna nitolbu għax inti wisq setana. Nixtiequ aħna l-lejla tagħmilna ferħanin ma' qalbek żomna dejjem min issa u tul is-snin. Grazzi.